Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena jirrappreżentaw id-diversità fis-soċjetà tagħna. Min jagħżel xi jikla u lejla kwieta ma ta' ġewwa, minn xi parti esklusiv bil-biss formali u minn itjal mużika fl-ambjent tal-klabs. Iżda apparti dawn l-għażliet din is-sena l-ewwel darba se titella ċelebrazzjoni nazzjonali fil-Belt Valletta u l-Florjana flimkien. Dalgħodu der kollox lest biex il-lejla iż-żewġ lokalitajiet rivali imma ġirien jilqgħu fihom eluf kbar fost ċelebrazzjoni u spettaklu. L-ikliet tal-lejla ukoll huma impenjattivi, speċjalment għal dawk li jaħdmu fil-lokandi u ristoranti. Żorna l-kċina ta' Lukanda fil-Belt Valletta fejn kulħadd kien għaddej b'xogħlu biex kollox ikun lest sal-aħħar dettall għal x'in jaslu l-ewwel nies. Bħala tim din is-sena preparajna varjetà ta' ikel, varjetà ta' tomiet. Bdejna bħala starter, bdejna fuq foie gras li huwa l-fwiet tal-giż. Bħala bejn korsa oħra għamilna soppa tal-aqoċ. U bħala main course morna fuq vitella u filit ta' ċanga. Il-dessert tal-lejla tikkonsisti f'ċokolata Varona, waħda mit-top class tal-ċokolata fid-dinja. Ħanamluha bħala saverima u daħna bil-Baileys u bavarwa ta' ċokolata. Insaqsuhom ukoll xi tkun l-ikbar biża' jew sfida tagħhom u ma jlestu dawn l-ikliet għall okkażjonijiet il-kbar. Naħseb l-aktar moment kruċjali ta' daw il-ġranet ikunu meta jaqbdu deħlin in-nies. Meta nkunu wasalna biex niftħu kif nibdew is-service. L-ewwel ftit, l-ewwel raxxatura li tidħol, ovvjament ma li niftħu jaqbdu deħlin l-ewwel, jibdew deħlin mal-ewwel 50-70 ruħ, allura tkun trid li malli tibda mal-ewwel fuq it-tajjeb. Naħseb lajja jien. Wara ġumatej tkun għaddej gazdawn, l-aħħar taċ, taħseb la tmullek ħażin l-aħħar naqa'. U qabel ħallejna l-istaff simpatiku ta' din il-kċina u ma selmunna u selmulkom b'dan il-mod.